Merħba lil min qed isegwina nilqakom għal poddata Marka Paġna, jiena Rachel Baldacchino u tul dawn il-konverzazzjonijiet niltaqa' ma' kittieba, ma' ħassieba, ma' artisti, ma' riċerkaturi, ma' akademiċi bilan li l-koll insiru nafhom aħjar permezz tal-kodba lokali li jħobbu jaqraw u li għandhom sinifikat partikolari f'ħajjithom. Illum ser nkun qed nitkellem ma' Tyron Grima. Tyron Grima rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għal-romanz tiegħu Frammenti is-sena li għaddiet f'Novembru li għadda u lettur fil-qasam tal-arti performattiva l-Emcast u attiv fil-ħajja teatrali u fil-komunità teatrali lokali u kienu kol waqqaf l-organizzazzjoni Drakma li hija organizzazzjoni għal l-LGBTIQ kattoliċi ta' Malta u Għawdex. Marħba Tyron u grazzi ħafna tal-li l-qajt l-istadina tiegħi. Merħba lilek ukoll, grazzi ħafna tad-di l-opportunità. Grazzi. Biex nitilqu Tyron, jiena naf ukoll li inti apparti li inti attiv fil-qasam tal-letteratura u t-teatru, inti wkoll ktibt teżi tad-dottorat fil-qasam tat-teoloġija tal-ispiritualità dwar il-Franċiża mistika Simone Weil li jiena inħobb ħafna wkoll. U forsi biex nibdew li xtaqt inkun naf huwa x'kienu dawk l-elementi fit-tfulija tiegħek li wasluk proprju hawn u b'hawn qed infisser post fejn il-kelma, il-lingwa ma wkoll l-ispiritwalità għandhom post tan ċentrali fil-ħajja ta' kuljum tiegħek ukoll. Li jiena lija inħoss li daw l-affarijiet kollha li semmejt sissa, teatru, letteratura, l-ispiritwalità li huma kollha maqudin f'daqqa. Essenzjalment anzi nemmen li l-arti hija waħda mill-ogħla forum ta' spiritualità li tista' teżisti. Għax permezz tagħha aħna nirrelataw dak li hu lil minna, sa x'inhu lil minna jiddependi mill-persuna se jkun qed ngħidu sempliċement għal relazzjonijiet li għandna man nies oħra, tagħtuna xi ħaġa aktar il-fuq minn hekk, dik imbagħad jiddependi mill-perċezzjoni tal-individu. Naħseb jekk immur lura tfulija x'dik kienet il-mistoqsija tiegħek. Trabbejt f'atmosfera fejn sija l-element artistiku kien importanti kif ukoll l-element reliġjuż. Ovvjament ir-reliġjon u l-ispiritwalità mhumiex neċessarjament l-istess ħaġa, però jistgħu jintrabtu wkoll. Mela fuq l-aspett artistiku, jien n-nannu tiegħi li kien involut fit-teatru. Ma tantx ilħaqtu, meta kelli madwar 7-8 snin. Però jisu dejjem niftakarhom jgħidu x'in-nannu kellu kumpanija tiegħu tat-teatru, m'għamilx isem partikolari, ma qisu mingħajr ma rid dejjem qisu baqgħet il-mit tan-nannu. Il-mit tan-nannu, se ġenetikament għaddi xi ħaġa jew le, ma nafx ma rajt xi ħaġa jew rajt xi ritratti. Ma kienx jekk kien jikteb m'għandniex testi tiegħu, sfortunatament mid-dera meta miet intremew ħafna affarijiet, kienet kultura dak iż-żmien nistopponi li sfortunatament ma tantx għandna anke bħala ritratti ftit li xejn hemm. Però mbagħad minnaħa l-oħra jien mbagħad kelli l-oħti wkoll li oħti hija Karina Camilleri minnu mitla tad-dinja tal-moda jgħidu karattri totalment differenti u Karina, però fil-verità għandna rapport tajjeb ħafna. Ovvjament oħti kienet tanċatu pjaċir dal-kommenti ma hija kbar minni. Allura meta jien twilidt ovvjament kienet teenager diġà il-mod kien diġà qed tidħol fid-dinja tagħha. Allura din dejjem jisni kont espost qisu għal dawn l-ideat tikka iktar differenti, iktar kreattivi. Nasib xi ftit jew kien hemm influenza fuq dak il-livell. D-dinja tagħha jew iktar mi kont nosserva dinja tagħha kont għadni nammira ħafna li għadem kienet persuna hekk kienet ikbar imma kienet ukoll laħqet ħafna affarijiet, allura dejjem kelli ammirazzjoni kbira bħala għax-xogħol li kienet tagħmel tal-moda mhix dinja li partikolarment interessani, għandi apprezzament għalija ma mhux il-linja tiegħi, però konna apprezza ħafna l-mod ta' kif hi kreattiva bl-idea tagħha u kif tesprimi nifisha mingħajr l-kantunieri. Jekk hemm karatteristika partikolari tagħha. Jien ovvjament kont magħmul mod differenti, jien mbagħad ovvjament kien hemm l-element reliġjuż li nasib influenzani ħafna iktar. Intom kbirtu f'ambjent familja reliġjuża? Il-mamma kienet reliġjuża u l-papa
kien prattikanti, tipo kien immur il-quddis il-ħadd ma qatt ma kien jagħti importanza li reliġjon, kien ħafna kritiku fil-fatt u nasib dik xi tajba wkoll naħseb li ħolqit li l-bilanċ bejn minn banda apprezzament għall-affarijiet li huma reliġjużi imma b'moħħ iktar kritiku. Jiġifieri kont espost ħafna l-affarijiet reliġjużi, kont il-mużew sa 17, kont imur skola tal-Brothers ta' De La Salle, meta sir tal-lim mort nerġa' l-lem mal-Brothers, xi ftit kelli wkoll kuntatti mal-Ġiżwiti, ġifieri su daw l-ispiritualitajiet kollha fih dan Knisja Kattolika kont esposta għalihom. Però anka bisaħħa ċertu għallima, xut minnhom reliġjużi kolli nammetti, enuni biex ikun kritiku ħafna, jiġifieri Mikel l madni kattoliku, firri prattikanti, għandi, jolli għasek nittama, viżjoni li ħafna kritika u fejn ma naqbilx, ħafna affarijiet fil-prassi tal-Knisja Kattolika li nikkundanna jew nikkritika b'mod. Semmejt ir-reliġjon, l-ispiritualità sors ta' kritika, minn tiktibtu ukoll fuq mistika tirrelata fuq livell personali mal-mistiċiżmu fuq livell fiżiku anki naf. Ara fuq livell intellettwali l-mistiċiżmu jaffaxxinani ħafna kif qed inti Simonville kienet mistika, l-ħsieb tagħha trascendentali u interessanti ħafna. Finki ma' Simon Vejnem ħafna iktar mistiċi li interessawni u anka reċenti sentilu diriġejt Agnes of God il-play li u kol titratta fuq kif ħaġa li jinta affaxxinani fuq livell esperjenzjali le minix mistiku però ċertu prattiċi li huma tlik tip ta' spiritualità apofatika nagħtihom ħafna importanza iva allura dis-sens ta' nothingness li inti pala persuna tipprova tikkonċentra kemm jista' jkun fuq il-mument tissa li tidħol fis dak li ngħidulu l-spazju l-vojt li inti tipprova kemm jista' jkun tinqata' mill-ego gratifications tiegħek biex verament tkun tista' tiffoka fuq il-persuna l-oħra li tirrelata miegħu jew magħha b'mod kemm jista' jkun ġenwin. Hemm dawn l-elementi isu prattiċi li ħafna minna anka forsi drajna dawn l-aħħar forsi 20 sena minn dul meditazzjoni saret anka popolarissima anka f'ambjenti li approfittaw minna neoliberali, kumpaniji, eccetera. Iva dejjem dik id-dimensjoni wkoll iżgur. Ma ħafna minna ninsew li fil-Kattoliċiżmu wkoll hemm eruq fil-din il-meditazzjoni anke trascendentali. Esattament. Meta tmur lura anke nies bħal Ignazio tal-Loyola, Teresa d'Avila, Ġwan tas Salib għandu poeżi immensament sbieħ. Julian of Norwich, mbagħad imorru għall-Medjuevu, Katerina ta' Siena, insomma lista interminabbli. Li dawk kienu koll mhux kollha ma ħafna minnhom kienu nies li kienu pjuttost ħassiba li wkoll sa ċertu pont fejn kellhom bżonn inniżżu l-Knisja jiġifieri. Ħadmu mill-periferija. Għandek di tensjoni bej l-istituzzjoni li taf tkun oppressiva u daw in-nies li ħadmu l-periferija u forsi anka xi ftit wisqienu biex jippruvaw jagħtu dak l-iskoss neċessarju kemm irnexxielhom storja oħra. Ħana il-buftit id-direzzjoni, għax inti l-ktib li ġibt miegħek illum huwa The Patient in Hospital Zero ta' Ramona de Paris. Il-ktib huwa ktib ta' stejjer osra, isu madwar 8 mhumiex stejjer konċiżi, ġifieri tawlu jinnaf fuq l-20 paġna. U huma mexxejja, huma divertenti, jinħassu li maħsuba biex ikunu divertenti, huma aċċessibbli wkoll u għandhom elementi interessanti wkoll popolari, għandhom elementi distopiċi, stejjer tal-orrur, stejjer li jużaw elementi mill-fantaxxjenza, tipi differenti ta' maġija u maġija urbana u ħafna drabi karattri maqbudin ishom f'nassa pjuttost kera. Niftakar li l-ewwel darba li kellimtek dwar dan il-programm mingħajr eżitazzjoni ta' xejn, ftit sekondi wara kont diġà taf li ħajkun The Patient in Hospital Zero ta' Ramona de Paris li ġie publikat naħseb 2021 mill-Merlin Publishers jekk minn ixtejra żball xi ħaġa. Ekku, 21. Għalfejn? Mela, dak kien li ma sejntux kien ħajoġobni daqshekk meta iddeċidejt li naqra. Jiena propjament ir-raġuni għax rajtu oriġinarjament kien li Ramona nafa mid-dinja tat-teatru, ovvjament, hija fost ħafna affarijiet oħra reviewer, u hekk persuna oħra li għandi ħafna ammirazzjoni għaliha. Allura nbagħad dal-fatturi għad nixtieq li naqrah dal-ktieb, imma
jisni ma kellix dik l-istennija li kien ħajġobni kif fil-fatt ġobni sa dak il-level. Mhux għax il-short stories ma jġbunix, anzi pjuttost bil-kontra jiena bħala persuna għandi interess kbir fil-novella mħabba l-fatt li hija skill li hija diffiċli ħafna li inti f'spazju iktar ristrett trid toħloq sitwazzjoni, karattri li huma kredibbli u trid esplora tema f'inqas spazju milli jkollok meta qed tikteb romanzi firri hija skill ħafna fiha nnifisha. Però aktar naħseb kelli jisu dubju mħabba kif inti dal-element ta' poteri. So jien id-dinja tal-fantazija mhix id-dinja li partikolarment xi ġeneru li partikolarment inħossni attirat għaliha. Sempliċement mhix attirati fir. Insomma, imma xorta mortem, xorta, ma iktar kien il-bażi għax hija Ramona jisu dak kien l-ewwel jisu impetus biex ngħidu hekk. Però meta bdejt naqrah ma sax nieqaf naqrah. Issa jien personali għandi attention span li hija limitata ħafna. Minix it-tip ta' persuni, pereżempju raġel tiegħi jibda jaqra u jista' jintilef fil-ktieb wasal ħin li kelma mhux insajsajjar ma tipo dak it-tip. Jiena ħanaqra li ftit paġni, nu pjaċir, imma ħajkol bżonnija firri bl-iskossi naqra, sfortunatament, imma hekk mamul. Dan verament żamni. Plus li kien kontest interessanti meta qrajtu, kont sejr konferenza Polonja, mhux f'Novembru tas-sena li għadha kemm għaddiet, imma ta' qabel. U kont sejr konferenza biex nippreżenta paper hemmhekk u f'Warsaw, f'Varsavja. Biċċa minna qrajtu fuq l-aeroplan u biċċa minnu fil-hotel fej konġu dillu-kanda waħdi. Varsavja minn marem, speċjalment mbagħad fix-xitwa u fil-għaxija hemm atmosfera li partikolari ħafna mdalla. Dik il-kelma. Allura meta tnaqra fil-fatt niftakar naqra biċċiet mix-xogħol tagħha u verament nibża, ġifieri biża ġenwina. Il-post u t-test ishom il-taqgħu. Kien hemm perswasi kieku qrajtu Malta u fil-fatt mbagħad komplet naqrah Malta ovvjament. Xort kien jogħġobni l-istess mod, imma żgur il-kuntest Lin li verament laqatni, u ma ħafna affarijiet fil-fatt li laqtuni, ħajbda l-ewwel bil-lingwa, bl-użu tal-lingwa jekk ma jimpurtax. Inħoss li ħafna drabi dawk il-ftit awturi Maltin, u ħan ġeneralizzawni per karità mhux kulħadd, imma ġieli meta jitbu bl-Ingliż, hemm it-tendenza li jippruvaw jimitaw il-kittiba Ingliżi u Amerikani. U somehow tinħass li hija imitazzjoni li mhix ġenwina, mentri Ramona użat Ingliż li huwa mirqum li huwa tajjeb ħafna, firri għandha komand tajba ħafna fil-lingwa Ingliża bla dubju. Imma mingħajr ma qadet toqgħod isu taħbi l-fatt li hija Maltija. Mhux aħbar referenzi u mhux referenzi, imma tinħass li hija Maltija u għamlitu b'mod ġenwin, jiġifieri mhux pruvat timita xi kittib ieħor kellha l-influenzi tagħha u tgħid min huma bħal m'għandu kulħadd ovvjament l-influenzi tiegħu. Imma użat il-lingwaġġ tagħha, il-mod ta' kif titkellem. U l-fatt ukoll li minħabba li ħadmet anke fil-ġurnal taħdem ukoll fil-ġurnaliżmu kienet esposta għal reġistri differenti tal-użu tal-Malti. Allura isu tħaddim tal-użu isu tal-Malti fl-Ingliż. Iva. Ġifi l-ħsib Malti maqbud fil-lingwa Ingliża. Allura meta kont naqrah ma tgħidx kemm xi ħaġa sfurzata. Il-ktib seta' verament ikellimni minn daw il-karattri u sitwazzjonijiet li huma ħafna minnhom vera straordinarji, il-lingwaġġ kif intuża kien mexxej użat b'sena imma fl-istessin li tikkomunika miegħi b'mod ġenwin. But ovvjament għandek it-temi ġifieri il-fatt li huwa bilanċ tajjeb bej ktib fejn semmita Lois u kważi element kummerċjali fis-sens li huwa aċċessibbli dik il-kelma użajt naħseb dik il-kelma korretta. L-element kummerċjali jinħass li huwa ktib tas-suq li jrid ikun parti mis-suq ukoll. Imma fl-istess ħin li mhux wieħed minn il-xogħlijiet kummerċjali li kważi tħoss qed jesplojtani qed tifhem. Firri once again naħseb il-kelma awtentiċità fil-kitba tagħha dejjem nibqa' nirrikorri għaliha vera ħassejta jiena meta ktibta. U naqbel miegħek xi ħaġa li sorprenditni fil-fatt kienet li naħseb kellimtek dwarha wkoll f'mument oħra. Hemm din it-tensjoni tinħass ħafna bejn dak li hu ovvju fil-ktieb, dak li hu verament aċċessibbli u popolari
U ukoll mbagħad mill-banda l-oħra dinjiet oppressivi fejn hemm reġimi statali oppressivi, fejn hemm ir-reba tal-flus, taqdi rwol importanti, ir-reba għal-riżorsi tad-dinja, it-teddid ta' drittijiet umani u tal-libertajiet ċivili manka drittijiet tal-bniedem ukoll isu l-kollas kollas ta' soċjetali, ġifieri anke nagħtu każ fir-rigward ta' sistemi soċjali li supposti din hemm biex jaqdu l-bniedem imma minflok qegħdin ifarkuh. U ħassejt inti din it-tensjoni ħassejta ħafna. Informatlek isu l-mod kif Lilli ħassejta u iva għax l-element soċjopolitiku qiegħed hemmhekk fil-ktieb. Bejn minn banda u dan tgħidu da pare stess i kitbitu minħabba sitwazzjoni kemm f'Malta kien barra minn Malta tal-pandemija jfid dak kien il-punt ta' tluq tagħha. Però li minna daw l-elementi semmejt inti l-aspett tal-oppressjoni, tal-korruzzjoni, daw l-affarijiet li kemm li mixtutna ka' Malta nesperjenzawhom wisq regolarment biex ngħidu hekk. Użat metafora fl-opinjoni tiegħi biex daw it-temi sew jiġu esplorati mod li huwa aktar kif qed tgħid inti aċċessibbli. Imma the darkness is there, ġifieri ma qaditx toqgħod tiddejja ma dejqet xejn milli ċertu temi ġifieri antipatiċi, skomdi jiġu esplorati fid-dinja fantastika li ħolqot f'daw il-settings partikolari. Il-teknika tal-maġija, l-fantaxxjenza, l-maġija urbana naħseb permettewla li tkun ftit iktar forsi anke aggressiva fejn tidħol ċerta kritika soċjopolitika. Bilanċ tajjeb interessanti fl-opinjoni tiegħi bejn minn banda hekk dal-ħsieb jew daw referenzi ta' natura soċjopolitika. Mbagħad l-element li iktar jappella għal gost tal-qari, forsi għal gratifikazzjoni tal-qari, għal sens ta' thriller ġili, lejna jien l-ġenru ta' thriller fil-letteratura, fil-film, fit-teatru xaġa li toġobni ħafna, jinnemmen li, u forsi għalhekk mal-ewwel, jinnemmen li fost l-emozzjonijiet kollha li għandu l-bniedem, l-iktar emozzjoni li hija hija l-biża'. Għax nemmen li, u fil-fatt hemm anke riċerka psikoloġika li tgħidha din, li hija l-unika emozzjoni ma sax nirrazzjonalizzaw. Jiġifieri aħna l-ferħ, id-dwejja, l-imħabba, jista' jkollok l-element razzjonali li jintervjeni fit-tajb jew fil-ħażin u jipprova it hijacks the emotion, imma l-biża' tant forsi mħabba l-instinkt tagħna bħala annimali fl-aħħar mill-aħħar, tant huwa qawwi li hemmhekk fil-mument speċifiku fejn meta inti tesperjenza l-biża' ma tantx tista' tirrazzjonalizzaw meta inti hija f'sitwazzjoni tal-biża' u naħseb din xi ħaġa li ħassejtha qawwija fil. Il-biża' ironikament ma bżajtx. Issa jiena kont fi sptar jiena meta kont qed naqra u xorta ma bżajtx għal xi raġuni oħra. Imma bżajt mill-kritika soċjopolitika dik kienet edha ovvjament qed tmissni fil-laħam il-ħaj u dik. Naħseb huma żewġ binarji fil-kitba kollu għaddejjin jitfit, jiġifieri li inti għandek is-sitwazzjonijiet fantastiċi li insomma skont l-esperjenza tal-persuna kif għadt li kiena fil-każ tiegħi mhux li sejr kollha ħafna minnhom stajt inħossha b'mod pjuttost tanġibbli, però dik hija riflessjoni ta' biża' ħafna għax inti li tibża minn xi ħaġa li fantastika fl-aħħar mill-aħħar tista' qed tiktib fil-ġemp u tgħid iva, dawn ma jeżistux dawn l-affarijiet, jew ma jeżistux għalissa. Imma meta inti tinduna li dawk qed jirriferu għal biżgħat attwali, dawk huma ħafna iktar tal-waħx. Ekku. Ejja mmorru ftit tal-istorja minnhom, hemm l-istorja titolari tal-ktieb The Patient in Hospital. Isiru jien naf l-istorja li semmejtili li għal-qalbek mill-ktib fejn niltaqgħu ma' mara li għadha kemm għamlet operazzjoni f'qalba f'kuntesta Malta għaddejja minn pandemija kuntaġġjuża u din issibruha waħda iżolata ma' pazjenta oħra imma fihom ishom qed jiskalaw is-sens ta' isteriżmu, paniku, terrur għax irrealizzaw li dawn insewhom warahom f'da l-isptar ma fadalx ikel, it-tobba mhux ġejjin jarawhom, għaddejjin li jiemu dawn maqfulin hemm. Taqralna biċċa minna? Ċidentalment din kienet il-xorzu li rajt nkun Varsavja, jiġifieri ġas biex nagħti il-kuntest li referita lih l-ewwel. Sewwa. Tajjeb wis. We stride to the nurse's station in determination. Well, we hobble in determination. And as I reach for the first landline, I already know who I'm calling. Not 112, and certainly not the hospital main desk. They will only ignore us.
My fingers are already dialing Mark's number, and I swear I have butterflies in my tummy as I wait for him to reply, so I can't tell him to break me out. I'm so excited at the thought of getting out of here that it takes me a while to realize something's off. Typical Mark is taking his sweet time to reply, until suddenly, right at the same time that I see the distraught look on Angela's face, I realize that there is no dialing tone. I've punched in the numbers, but the line is dead. I slam the receiver back in its cradle and start punching in the same numbers furiously, but I know it's useless. The landlines are not working either. I sway as the full impact of this hits me. We are locked inside this prison, with no way of getting in touch with another human being. Ma nafx trid tgħaddi xi kummenti jekk osra fuq din l-istorja qabel jien nixtieq naqgħodha ftit ma' frammenti mar-romanz tiegħek, imma qabel nagħmel hekk forsi. Jina sepp u koll li sewa kontet nirġa naqrax, ovvijament kifat l-ewwel ilu li għadda żmien li kont qrajtu dal-ġabra ta' novelli, hija wkoll il-mod ta' kif Ramona anka tuża l-umorizmu, ġili in a very dry and dry manner, anka biex tasal għal kummenti anka politiċi tagħha, jifieri hawnhekk għandna sitwazzjoni li orribli, għandek sens ta' iżolament qawwi ħafna, imma fl-istess ħin titfalek dak l-element umoristiku li meta mbagħad inti unpack it tinduna kemm krudili, mod intenzjonati ġifieri, hemmhekk titħol mbagħad is-sena tal-kittib u kemm verament tasal biex tagħti daqqiet fejn huma meħtieġa biex ngħidu hekk. Dan biss kien eżempju wieħed, bost eżempju oħra fil-isir l-oħra li hemm fil-ġabra. Sa fi frammenti għandek ukoll isu l-aħħar żewġ persuni fuq wiċċ id-dinja. Għandek dawn tnejn min-nies qegħdin jitqabdu għas-sopravivenza f'Malta kompletament baħ bħall-isptar baħ li nsibu hawnhekk f'din l-istorja li dak rajtilna biċċa minnha. Għandek hemm interessi komuni bejn frammenti u The Patient in Hospital Zero, forsi li ma kontx qed tistennihom imma. Ma kontx qed nistennihom ma sempliċi raġuni frammenti Mikel ġie pubblikat wara The Patient in Hospital Zero, ċoj ma sax kien kiteb qabel għax ma nafx eżattament dak kitbitu Ramona ktib tagħha, imma fis-sens dak ktibtu ma kontx rajt ix-xogħol tagħha dik li rrid ngħid. Però hemm elementi incommon għax inti wkoll għandek biex nibdew biha l-istess idea ta' distopja wkoll, fil-sens inti għandek dal-protagonist li għan fil-ħodu u Malta li għafa ma diċ hemmhekk fis-sens m'hemmx nies, m'hemm xejn. Li f'persuna waħda li wara ftit kapitli jiltaqa' magħha u daw jibdew vjaġġ biex jippruvaw jagħmlu sens mill-ħajja tagħhom. Jifieri sens ta' iżolament huwa fundamentali fiż-żewġ kilbiet. Ovvjament naħseb mbagħad xogħlijiet imorru mbagħad f'direzzjoni differenti ovvjament. L-iskop huwa differenti, però is-sens ta' iżolament, is-sens tal-bniedem waħdu li tipprova ifittex sens ta' ħajtu u għan komuni. Għasib frammenti un batem inqas element politiku milli għandu, jew inqas politiku fis-sens iktar diqa tal-kelma, xumbat politika hija xi ħaġa aktar wiesa, jiġifieri fis-sens kollox huwa politiku fl-aħħar mill-aħħar jekk trid. Ma naħseb mbagħad frammenti naħseb huwa studju iktar ta' natura psikoloġika. Sewwa, ġifieri li ma isu hemm bosta temi importanti għall-frammenti, imma jien naf dik tema li l-iktar hemm għal-qalbek u l-iktar li xtaqt twassal fil-kif dal-ktieb. Dal-ktieb huwa kif qed tgħid inti isu vjaġġ ferba staġuni, ekku. U għandek il-kapitli huma l-irħula infushom u persuna għaddejja minn post tal-ieħor. Fil-fatt, meta saqsi l-mistoqsija u qed nirrifletti fuqha, fil-fatt mur pass lura u nitkellmu fuq il-ktib ta' Ramona. L-ewwel semmejt li ħaġa li oġbitni kienet l-idea tal-element tal-biża'. Frammenti huwa wkoll xogħol li esplora l-biża' f'sens totalment differenti. Ħalli kien hemm persuna li qratu li għalli li biża' taqra l-ktib, però naħseb eżempju eżolat ma xi se kont ħadd ħaġa fuq għad il-ħaġa. Ifhimni, ara naħseb immaġni li ħatibqa' f'moħħi mill-ktieb
hija l-immaġni ta' meta dawn l-uniku mara u raġel li fadal fuq wiċċ l-art ta' Malta, ibaħru ftit, jitilqu ftit fuq il-baħar ta' Marsa Xlokk u hemmhekk isibu ruhom f'baħar mimli f'baħar tempestuż fiċ-ċpar, imma l-baħar ta' madwarhom mimli eluf ta' iċsma mejtin. U hemmhekk għandna framment li mbagħad iħallina waħedna lilna bħala qarrija. Nafu li hemm Sophie il-protagonista il-femminili. Nafu li Sophie qiegħda titqabad fil-memorja tagħha mat-telfa toħta, jiġifieri proġezzjonijiet hemm, imma fil-kuntest ta' tensjonijiet ġeopolitiċi li Malta dejjem issib ruħha fihom, dak kien immaġni li ma probax jispjegalna x'inhu jipprova għalfejn qiegħed hemm, imma jieħdok f'post fejn ma titilqux bħala mument. Fil-fatt nikkorreġi li nifsi hemm ħafna qiegħed naħseb hemm ħafna referenzi li huma politiċi fil-fatt. Ma kif qed tgħid inti huma frammenti, huma referenzi. Eżatt, hemm framment li jolqod x'imkien u li mbagħad U jiena meta ktibtu dak il-kapitlu partikolari x'niftakar mod ċari fil dak kien żmien fejn ma kontx jgħid l-imkas kif jgħid bħalissa kont qed naħdem Mozambika, allura kelli ħafna kuntatt ma' migrants. U ma' rifuġati u kienu kol żmien fejn kellna ħafna episodji korroħ li kważi aħjar ma nsemmuhomx, jew forsi aħjar nsemmuhom, fejn ovvjament saru ċertu deċiżjonijiet f'pajjiżna ta' nies li baqgħu stranded bil-konsegwenzi kollha li ġarrew magħhom. Li xi ħaġa li jiena nħoss li bħala pajjiż u għajb kbir ma nistgħux ma jitkellmux fuqhom dawn. Ukoll u nemmen li diffiċli ssib il-lingwa biex titkellem, il-lingwa anke letterarja u estetika biex taqbad eżattament tarf ta' kif għandna nħossuna fir-rigward ta' dali qed jiġri madwarna, ta' din is-sofferenza, din it-traġedja kbira, immeħef metafori bħal dawn li jiġu f'ħajtek u mbagħad jitilqu kal rasek naħseb għandhom rwol, ma nistax ngħid eżattament iż-żerrja li jitfgħu x'inhi u fejn se tmur, imma naħseb rwol importanti. Naħseb dak il-moment li beżżani iktar minn momenti ta' biża li ħassejt jienu naqra The Patient in Hospital Zero. Imma fil-fatt kont ngħid l-ewwel li kienu fuq il-biża li hija biex tagħti x'inhi l-iktar tema li tħoss li Isu mexxietek fil-ktieb. Hija l-biża tal-intimità. Sewwa. Ta' relazzjonalità li aħna bħala bnedmin ovvjament infittxu li nkunu kreaturi relazzjonali, imma fl-istess ħin għandna biża kbira minnha. Xi ħaġa li nirrelata ħafna magħha fuq livell personali, però naħseb xi ħaġa li ħafna nies bisibu sfidi kbar f'dal-qasam. U kemm il-vjaġġ tal-protagonist, kif ukoll il-vjaġġ ta' Sophie, nkellu ma' żewġ vjaġġi, żewġ realtajiet totalment differenti, imma tnejn li huma fl-aħħar mill-aħħar huma dwar relazzjonijiet tagħhom u l-biża mill-intimità. Fil-każ tal-protagonist mal-partner tiegħu, fil-każ ta' Sophie kif semmejt inti moħħta. Moħħta. U fil-fatt il-biża li xi ħaġa li ħażitni fil-frammenti kienet illi il-biża toħroġ f'aggressjoni fil-protagonist prinċipali. Dak il-mument meta jkollu konflitt ma' Sophie u jitfaħħalem anke fiżikament, ħasadni ma kontx qed nistenni anke għax inti dina l-aħħar mara li fadal fuq id-dinja għalfejn kont daqshekk aħrax magħha. Ma sepp hija tirrappreżenta dik li għall-biża tal-ieħor, jifier aħna li l-ieħor jew l-oħra f'dal-każ għandna bżonnu. Ukoll issa f'din bħala mara li ngħix f'pajjiż fejn taf kif nitqabdu kuljum anke bħala nisa. Kien hemm dak il-mument qed tisra l-allu ħareġ ċertu patriarkali kważi, tossiku. Ġifri minkejja li hu kif naqbad ngħid jaspira lejn anke identità sesswali miftuħa minkejja li jitqabad magħha wkoll u mbagħad fir-rigward ta' mara l-unika mument fejn ħarġet ċerta aggressjoni kien fir-rigward tagħha. Però din hija verità x'anka meta aħna noħdu identità queer, nsemmiha xi ovvjament anke l-ktieb jaqa' taħt queer literature, hemm ħafna komplessitajiet inti ġifieri fil-verità
l-element tossiku, nridu attenti xista jinstab f'kull wieħed waħda minna. Ħankellem jiena nidentifika li nifsi bħala raġel gej ma ħanifoka fuq il-ġeneru issa. L-element li tkun patriarkali, li tkun tossiku, ovvjament, menx għalfejn jgħidu bil-fom ħajlek li totalment kontrija u nittama li anka b'inġibti. Imma wieħed verament irid ikun inkollu konxu għax jista' jkun hemm momenti fejn din tiġi espressa lejn nisa u anka lejn nies oħra mhux bil-fors nisa. U f'dak karattru fil-fatt f'dak il-moment u f'xi momenti oħra toħroġ ukoll. Toħroġ, naqbel miegħek. U fil-fatt la semmejt il-queer, niftakarni naqra li l-Malta Gay Rights Movement tafaħu kol bħala ktib importanti għal xieqa taħt il-kappa ta' letteratura queer. U xtaqt inkun naf inti fuq livell personali għax naf li hemm ħafna li nkiteb u li ntqal dwar il-letteratura queer x'inhix differenza bejn letteratura queer u letteratura gay. Inti x'tifhem biha letteratura queer, xi tfisser għalik? Mela, bil-kontra ta' letteratura gay li iktar ċara fejn ti għandek tema jew għandek karattru li huwa LGBT, dika iktar ċara. Issa, f'dal każ jista' jkun ukoll eżempju ta' letteratura gay għax il-protagonist huwa gay, però għalja taqa' taħt queer għax dak li jagħmel il-queer huwa li jaqbad l-idea tal-ġenru, jaqbad l-idea ta' sessualità u jipprova jagħmel forma ta' deconstruction. Fejn jisu jitlaq mill-mistoqsija il-għala dil-ħaġa. U jiprofa jisu palmetanti għandek kważi basla u inti għaxxara biex tiprofa tifhem id-dynamics, tiprofa tifhem kemm daw id-dynamics ħafna drabi huma marbutin mal-poter ukoll ma' power dynamics u allura jista' jkunu oppressivi. Allura tejna biex aħna nisfidaw daw il-konċetti, biex aħna nasbu b'mod differenti, b'mod anka ribellus fejn hemm bżonn. Ġifieri apparti l-biża din ukoll tema li ħaddimta wkoll inti tinħassa ġifieri, imma kienet hemm id-dekostruzzjoni tal-ġeneru tas-sesswalità sewwa. U din tiġi manifestata kemm mill-karattri l-inkubi tagħhom, mill-sfidi tagħhom, xi ftit anke naħseb mill-istil tal-ktieb li ovvjament Alright, mxanajlu kitba avant-garde, għax miex it-tip lot nagħti titli li xismu, pero ovvjament l-istruttura tiegħu hija ħafna partikolari dal-vjaġġ li l-protagonisti għaddi minn ġo fih, kifet hija partikolari. Finanzi b'daw l-elementi kollha li hija dak li għalija jagħmel dan eżempju ta' queer literature. Sewa. U il-pjanijiet ta' kidba u forsi teatru għal-sena l-ġdida 2023, xinu ma qed tikteb xi ħaġa ġdida jew qed tesplora xi tema ġdida? Bħala kidba tal-letteratura għandi xi affarijiet ma li sa nistax nitkellem fuqhom xi għaddej ma ftehim ma' publishing houses biex nara speċa minnha jippubblika li missi sfortunatament fuq dik ma stax ngħid wisq. Ma nafu li hemm xi ħaġa ġejja sewwa. Bħala kidbi teatrali bħalissa għaddej fuq proġett li dal-waqt jiġifieri ħajkun fit-teatri huwa proġett li huwa parzjalment miktub minni ma għax huwa proġett li ħdimt ma' xi atturi fuq livell ta' improvviżazzjoni, ta' fiżikalità u bagħad hemm element ta' kidba. Xi xogħlijiet ta' natura akademika wkoll jiġifieri so jien prova dejjem inħallat bejn il-kidba t-teatru, xogħol tat-teatru bejn letteratura u bagħad l-aspett akademiku. Fl-akkademja, fis-sens il-ħsieb. Mela, palissa Iva fil-qasir. Palissa fil-fatt kun nisemma l-elementi tal-leta hija marbuta ċertu punt ma li tal-toxic masculinity qed naħdem fuq proġett Manġel Galja fuq il-figura tal-Madonna u kif ġiet i trasmessa minn ġenerazzjoni għall-oħra fil-kuntest ta' pajjiżna seta' ħalla impatt fuq il-mod ta' kif inħarsu lil mara f'soċjetà li hija patriarkali ħafna u ħsieb li eventwalment kien anke xogħol teatrali fuq, jiġifieri ma bħalissa dejjem minn żmien ta' riċerka u allura qed nikteb paper fuq il-proċess ukoll. Tal-ġen, xogħol importanti ħafna, ħerqana li naqrah. Grazzi ħafna. Ħadgost u kien l-unur tiegħi kemm li naqra t-test li ġibt miegħek kif ukoll li nieħu ftit jien biex insir nafek. Grazzi Tyron. Thank you, grazzi.
Marka Paġna jintwera kull nar ta' tlieta fis-6 ta' filgħaxija fuq YouTube ma' fuq il-paġna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib kif ukoll fuq Malta Today u bħala audio ssibuh fuq Spotify u Apple Podcasts. Grazzi tal-li segwejtuni u l-mistiden tiegħi u niltaqgħu għall-poddata li jmiss. Nirringrazzjaw lil Dinġera Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.